Silta mill-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si, tkun imfaħħar, dwar l-għoża tad-dar komuni. Ma jistax ikollna spiritwalità li tinsa li Alla jista' kollox u hu ħallieq. Inkella nispiċċaw naduraw qawwiet oħra tad-dinja, jew noqogħdu aħna flok il-mulej u nippretendu li nistgħu nkasbru r-realtà maħluqa minnu bla ma jwaqqafna xejn. L-aħjar mod biex li l-bniedem nagħtuh postu u li nwaqfu l-pretenzjoni tiegħu li hu xi ħakkiem assolut tal-art u nerġgħu lura biex nipproponu l-figura ta' missier tas-sema u sit waħdieni tad-dinja. Għax inkella il-bniedem dejjem se jibqa' jfittex li jimponi fuq ir-realtà il-liġijiet u l-interessi tiegħu.